jaħseb li l-ewwel nibdew bit-tfal li ġerħu it-traġit li ġerraħt int u naraw isma' kemm hawn tfal li ta' 16 sena daħlu fis-sistema ġudizzjarja fis-sistema xelfuha mal-liġi u għadhom qed iġerħu l-konsegwenzi sissa 10 snin wara, 12 sena wara, 8 snin wara, daw numri li smajthom kollha. Aħna bħala soċjetà mhix jinteressana li lil-Mason la darba żbalja nikkastigawh u nweġġawh u li jkun hemm retribuzzjoni għalli għamel jew li jkollna soċjetà aqwa. Soluzzjoni. Issa jena biex ikolli soċjetà aqwa, irid ikolli individwi aqwa, irid ikolli individwi li fehmu li this is no fucking way to behave. And they do their utmost biex ibidlu ħajjithom. U kien hemm ħabsin li konna naħdem magħhom il-yours li llum il-ġurnata nafhom and they fucking changed. So I know the potential exists. U dil-board għandha tħares. Tajt alright, mela għandna dal-ħams nruħ li qegħdin f'din is-sitwazzjoni, noħolqu din il-board fej intellaw kaskas u nħarsu lej John. Ma nadora, John ta' 16 inqabad jisra midjar. Issa għandu 24. Għaddew 8 snin ħajja John. U John imma għandu tfajla stabli, għandu xogħol stabli. Nitkellmu naqgħa li mallem tiegħu, ħana li mallem tiegħu x'jaħseb dwar John. Isma' John jidħol mod diligenti x-xogħol, xogħol jagħmlu sew, kif tawwal il-sienu John kies ġiele. Jekk minn da l-istudju kollu li inti tagħmel sensiela ta' interviews jirriżulta li isma' John fucking mhux talli m'għadux problematiku fis-soċjetà, talli kemm nixtiequ jkollna iktar nies bħal John. F'dak il-każ stjaxxib għal-punt li titfgħu il-ħabs il-bniedem. Apparti li perswas li jekk il-John mbagħad titfgħu il-ħabs wara 8 snin u titfgħu 6 snin oħra l-ħabs. One, naħseb li there's an impinging of human rights that is happening there. There must fucking be f'dinja demokratija fil-ponet, there must fucking be. U iktar minn hekk. Għalfej da ir-riforma ruħu integra ruħu fis-soċjetà tfajtu l-ħabs ma' nies li huma forsi dak il-proċess mamluħx u you're running the risk li daħ joħroġlok mill-ħabs iktar imkazzat, iktar irrabjat, xejtlu snitzni meħajtu, il-mara telqitu, it-tfal ma jardux jafu fucking bieħ biex iġib xogħol issa wara li reġa' daħal il-ħabs, fucking ħataddih minn Golgota. What's the fucking point? What's the fucking point? Why? Why are we doing this shit? What's the best outcome of that story? I don't fucking know. It fucking blows my mind to shit. Naħseb dik hija l-iktar ħaġa li naħseb fuqha jiena qed tiddeskrivi persuna li qed fis-sitwazzjoni. U bħalek hemm ħafna men. Bl-immaġinazzjoni tiegħek fis-sens penġidana jiena bniedem ta' dan is-suġġett jiena intfajt fuq it-triq it-tajba u ir-riħeba li tajt li l-nifsi mhux xmort program li m'għandi xejn kontra n-nies li jmorru ġo program. Li għandi stima kbira n-nies li jmorru program. M'għandix problema ta' xejn u ġifieri tfaħħarhom sal-aħħar punt. Però jien għamil dan kollu bir-ridni tiegħi għax jiena vera ridt. Issa bl-istess ħin li jiena għamil dawn il-bidliet ħatoħod li dak kollu li bnejt. U taħseb li billi ħatitfani l-ħabs ħanħossni tajjeb, anzi ħanħossni pjuttost tar, x'ngħid tara jiena x'għamilt fis-sens. U bro, ma rridx nitfax id-del. Kisretna akera, hija naqra. Ilek 12 sena u żammejt għal 12 sena. Imma ma nafx kemm ħażhom, ġieli inta d-demm u l-laħam, ma nafx kemm ħażhom fucking 20 sena, tifhimni. Ma nafx kemm ħażhom tistembaħ, ġieli jiena ġol ma li m'għandix just skużani. Imma jiena I just feel inħossni vera turtan ħafna, għax jiena nafx. Jira kultant, bro, nistemba fucking fis-sitta ta' filgħodu biex immur għax-xogħol.
Una jizzoppet namen mura xol, men. Ma tajt fuq nibda nirreġistra, tajt fakit narmi l-karriera. Il-karriera mu fl-axar mux xorta ħammut jien xinu l-punt tal-ħaj. Biex taqbadni krizi esistenzjali u mandiċ sħaba sewda ta' sentenza ta' aħseb wara kiku ma dik il-konsiderazzjoni rrit namel. Ħanibni karriera biex un bat imur namel 7 snin ħabs. U nitlef kollox. Naf nżabbab. Proset. Inti zammetna xil-sena, pero I don't know if you can. Le, it's a fine line. Għan kun onest miegħek, ġifiri jena bħala mejsennez illum il-ġurnata għaddej fuq fine line. Għan kun onest jena tfajla tiegħi kattera wasalt sew, jena ferħan li wasalt sew, pero ma nafx kemm fadalli għaddejjek, ġifiri għax mux ħan id-dajjaqna, ġiri kollok ħsibiet li tiħu ruħek bidek. Ġifiri, ġiri għaddaw li daw ħsibiet, għax najt, jek jena ħneqpa għaddej din il-bicċa situazzjoni teħles, men, fil-sens jek immur nistaħba f'kantoniera minix meħlus, jek niprofa nintafa tanni għamat fajla tiegħi għal dak il-ħin inti meħlus, pero mbagħad kull fil-ħodu titqum, men. Fimtu tittaffaċċa realtà x'inhi fil-verità. U realtà xi kultant hija ibsa ħafna ħaġa li spjegajt Milux, hija Milux kellna sena ġdida. Għalik kienet sena ġdida. Kiena, no. Għalija ma kienx. Għaxin sena wara sena, fit-12 sena, jien l-affarijiet tiegħi baqgħu l-istess, imma l-meaning tiegħi towards life kien bidlet, però s-sitwazzjoni ta' Mason baqgħet li jiena għalija sena ġdida meta jiena nibda ħajti mhux inkompli ta' ħajti għax jiena l-inkompli ħajti diġà nsejt fejn ħallejt. Jiena tant drajt f'din is-sistema u tant drajt dil-ħajja li għalija this is the way of living life li fil-verità mhuwiex minn. Fimt? Allura n-nies tipprova tispjegalhom alright, sena ġdida għalik, futur ġdid għalik, aw planning ġdid għalik, forsi affarijiet ġodda għalik. Jiena xemm ġdid għalija. Fimt? Il-pjanijiet tiegħi kollha din fuq on hold. Fis-sens jiena l-pjanijiet tiegħi dejjem qegħdin lura konsegwenza ta' dal-każ. Sempliċement żwieġ għal ħafna min-nies u mhux tiżżewweġ, mhux tmur, mhux issifer, bda jsir mhux għal imma dak li hu ftit għalik huwa enormi għalija. Fimt, ġifieri it's a fine line between fis-sens issib il-ħeġġa kuljum, mhijiex faċli biex issib il-ħeġġa xi kuljum għax tipprova titfa' affarijiet quddiem għajnejk li it's a reason to live. Meta fil-verità taf li b'dal-każ qed tkisser it-tfajla tiegħek, qed tkisser lil ommok. Sena wara sena huma tibatu miegħek. Qed jaraw lilek tbati. Meta fil-verità daw m'għandhomx jasmu. Allura tajt aħjar noħroġ mix-xena jiena u jieħdu ħajjithom lura. U ħanajdlek taf kemm irid tkun hemm sekonda biex tasal biex temmen dan. Sekonda waħda. Mhijiex faċli men. La xejn. La xejn mhux faċli għal il-ħajja mhux faċli għal ħadd. Aħseb wara meta kollok da kwalità ta' intoppi u diffikultajiet u. So, dak il-proponiment tiegħi jekk hawn xi fucking xatt naqas sens la jista' jitina daqqatit napprezzaw mhux jien imma daw l-uħud li mhux ħanet bagħat intortament mena perswas li jiena nagħmel affarijiet li mhux xierqa imma xirridu. Jiena rrid iktar nies li huma sewja u ta' valur.